Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' ProTrade, MFCC, Logo Express u St. Albert Ironmongery. Int min int huwa produzzjoni imtella mill-istudenti ta' tielet sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Encast. Merħba għal-episodju ieħor ta' Int min int, jiena Luke u s-suġġett tal-lum huwa il-crowdfunding online. Ħanibdew propju l-episodju tal-lum billi nurukom dan il-filmat fejn ser jispjegana daqsxejn x'inhu crowdfunding u minn fejn beda. Storikament kien komuni li n-nobli u individwi onja jkopru l-ispejjeż tal-artisti. Dan kien imsemmi bħala patroċinju. Alexander Poe irċieva fondi mill-udjenza tiegħu meta beda jitraduċi l-Iljad. Huwa uża mudell bħala abbonament li fih irċieva ħlas bil-qudiem u wiegħed li jippubblika volum kull sena. Dan issa jissejjaħ bħala crowdfunding ibbażat fuq premju. Mozart huwa eżempju fejn il-mawra li kien ippjana tħabtu għall-ewwel, bħala riżultat huwa laħaq lill-ispettaturi tiegħu u ġabar biżżejjed fondi biex iwettaq it-tliet kunċerti ġodda tiegħu għall-pjanu. L-ewwel darba li ntużat donazzjoni b'mod diġitali kienet fl-1997, meta l-band Ingliża Marillion irnexxielha ssalva l-mawra tagħhom fl-Istati Uniti billi ġabret somma ta' $60,000 permezz ta' ġbir ta' fondi mill-internet. L-online crowdfunding kien primarjament fenomenu niċċa qabel l-2008. Il-kriżi finanzjarji plaqtet l-ekonomija globali. Bħala riżultat, il-fiduċja pubblika fl-istituzzjonijiet finanzjarji tradizzjonali naqset. Il-crowdfunding kiber b'mod esponenzjali bil-ħolqien ta' pjattaformi bħal Indiegogo u Kickstarter li jiddependu permezz ta' donazzjonijiet ta' darba għal wieħed biex jibda l-intrapriża tan-negozji tagħhom, innovazzjonijiet ta' prodotti u proġetti kreattivi fost l-oħrajn. GoFundMe huwa magħruf sew għal ġbir ta' fondi li jsir waqt traġedji fejn il-ġbir ta' fondi kien se jitwaqqaf biex jgħin il-vittmi u l-familji tagħhom spejjeż mediċi u servizzi ta' tifkira fost oħrajn. Patreon huwa differenti minn sistemi oħra bbażati fuq donazzjoni peress li jaħdem fuq abbonament ta' kull xahar simili għal Netflix jew Spotify fejn il-patruni jistgħu jagħtu ċertu ammont ibbażati fuq diversi livelli determinati mill-kreatur tal-paġna. Użat ħafna mill-kreaturi tal-kontenut li jridu joħolqu kontenut tal-video, arti jew illustrazzjonijiet, mużiċisti, kittieba u podcasters. Hemmhekk ma naqgħodx lura mhux ħażin biex naraw il-bidu tal-crowdfunding, però għal żewġ eżempji daqsxejn iktar preżenti issa nilqa' magħna li żewġ mistiedna li għandna għal Int min int tal-lum lil John Mallija minn il-podcast ta' John u Matthew Bonanno minn Bis-Serjetà. Kif intom? Tajjeb ħafna, grazzi immensament tal-istadina dejjem pjaċir ispeċi aktar ma nsir anzjan biżmien u minkejja li xorta nħossni ġovanili ħafna nibża li nkun qed nikdeb li l-nifsi li nifhem iż-żgħażagħ biex ta' fejn qegħdin bħala ħsieb. Allura nieħu gost ħafna niltaqa' ma' nies li huma ferm aktar żagħżugħa minni biex jarfuni daqsxejn x'inhi il-pjanura kulturali bħalissa. Grazzi lkom tal-qajtu l-istedina tagħna. Ħanibda mill-punt ta' tluq. Għalfejn crowdfunding? Jiena meta bdejt għażilt crowdfunding għax speċi ma rridx I didn't want to rely on x'ismu kumpaniji, ġifieri kumpanija privati għax dak li fl-esperjenza tiegħi li tiġri wara l-kumpanija xogħol apparti, ġifieri apparti il-kontenut li tikkrea li toħloq għandek il-xogħol li ieħor li toqgħod tiġi warahom biex issibhom, tiġi warahom biex
ħalsuk. So il-crowdfunding ukoll li għandu il-nies li jħobbu dak li tagħmel kind of huma il-fondaturi tiegħek speċi li jinnara bħala modell interessanti. U minn ħatijak, John? Bla dubju, speċa jien minkejja li nadotta speċa modell hybrid. Ġifieri parti minnu huwa noħroġ fis-swieq barra u nara l-kumpaniji jixtiequ jkunu parteċipi magħna, però mbagħad għandna isu 30% ta' dħul tagħna li jiġi min-naħa ta' Patreon. Onestament fil-bidu ma konx naħseb li ħajkun is-suċċess li huwa llum, ġifieri ma kienx li b'xi mod ta' teħe ħanamel Patreon għax hekk. Sempliċement xtaqt li min ikollu dik ix-xewqa li tant jinteressaħ il-proġett li jtina daqqatit biex nkun nistgħu niffinanzjaw kemm l-operat u sussegwentament it-tkabbir ta' dak l-operat u tal-kunċett. Ikun jista' ġifieri kienet ħafna inqas konsiderazzjoni kummerċjali milli kienet konsiderazzjoni ta' tiswir ta' komunità. Jekk naħżlu xejn lejn il-kontenut, meta nqablu il-crowdfunding ma' affarijiet iktar tradizzjonali, inti tista' tikkompara x'isek għandek naqra mit-tnejn. Taħseb illi tagħmel differenza fit-tip ta' kontenut li jiġi produċut jew inkella l-endpoint jekk nistgħu nsejħulu hekk ħajkun l-istess ħaġa, ġifieri l-istess tip ta' kontenut se jiġi produċut? Le, minnaħa tagħna għandna linja editorjali tagħna u perswas li Matthew mhux se nitkellem għalih, ma nafx tip ta' ħobsi wkoll Matthew. Għandna linja editorjali tagħna meta ikun hemm xi xorta ta' konflitt bejn dak li qed nagħmlu aħna u dak li forsi nies li jiffinanzjawna min-naħa kummerċjali jekk inħoloq dak il-konflitt jerbaħ dejjem l-editorjal. U għal daqstant li m'hemm ebda differenza f'dak li niproduċu. Ovvjament li iktar milli kif niffinanzjaw iktar fejn ix-xandar ma' dik konverzazzjoni għal darb'oħra. Eżatt. Mezz, taħseb illi huwa vijabbli llum il-ġurnata biex artist kreattiv imur għal din it-tip ta' pjattaforma biex ikun jista' jsostni l-proġetti tiegħu? Naħseb l-iktar ħaġa li tiddetermina jekk crowdfunding ikunx ta' suċċess jew lew inti l-ewwel tibni l-udjenza. Inti trid ikollok li inti issa jien nagħmel bis-serjetà il-fuq minn 10 snin issa on and off ġifieri. U meta bdejt ovvjament ma kienx hawn daqshekk crowdfunding u hekk. Li xismu, allura inti ma tistax taqbad pereżempju għadek kemm bdejt, pereżempju naf għadek kemm għamilt page jew formate band jew hekk u tgħid okay ħanagħmel crowdfunding mal-ewwel għax probabbli ħadbatina jien naf nies li pereżempju jiġu għaxraw li il-Patreon tiegħi u ta' John kind of qabdu u jisaqsuni isma' taħseb li għandi nagħmel Patreon u ngħidilhom onestament le għax titkabbar l-udjenza l-ewwel. Dak li kun nirtiet titfa' flusu fuq xi ħaġa li hemm diġà xi tip ta' history jekk nistgħu. Hija naqa' x'ismu, tipo chicken and egg situation għax jekk m'għandekx il-fondi ma sax tibda tagħmel x'ismu so issib kind of tagħmel dak in-naqa' naħseb sagrifiċċju għall-ewwel tgħid ħanoħroġ flusi u ħaniffondija jiena, mbagħad tgħid ħanaqbad il-crowdfunding. Eżattament. Il-crowdfunding qed jintuża wkoll fil-ġurnaliżmu. Ltqajna ma' xi ħadd li qed jagħmel użu tal-crowdfunding propju għal dan naraw fil-filmat li ġej. L-esperjenza tiegħi li rrid insib alternattivi wkoll biex inkun nista' nkompli niffinanzja l-operat. Għaliex fil-verità hemm l-aspettattiva xi ftit jewwiż li l-ġurnaliżmu jkun b'xejn. Illi il-pubbliku diġà isib l-informazzjoni kollha li għandu bżonn mingħajr ma jkollu għalfejn ħallas għaliha. It-tip ta' ġurnaliżmu li nagħmel jien huwa partikolari fis-sens li huwa aktar analiżi. Jekk kellek tqabbel fil-ġurnaliżmu konvenzjonali, jiena ma nkunx il-gazzetta ta' kuljum, jiena x-xogħol tiegħi hu iktar il-magazin ta' darba fil-ġimgħa jew darba fil-15 illi għamel analiżi kritika ta' dak li jkun qed jiġri. U dak dejjem kellu interess ta' niċċa anke meta kien fuq il-magazines konvenzjonali ma kienx jixtrihom kulħadd. U allura l-interess huwa inqas, il-volum huwa inqas u fis-suq lokali allura l-persuni li huma lesti jdaħħlu idejhom fil-but
biex jassiguraw li dan jibqa' għalihom u għal ħaddieħor huwa iktar limitat. Jiġifieri rid insib modi oħra kif nżommu sostenibbli. Li ġalli nfittex il-crowdfunding kien id-deċiżjoni li nagħmilha full time. Jiġifieri li nieqaf nwaqqaf l-xogħol ieħor li kont nagħmel. Il-blog beda sew qabel iddeċidejt li nfittex il-crowdfunding, però dik kienet xi ħaġa li kont niffinanzja jien u kont nagħmilha fil-ħin liberu tiegħi. Meta ddeċidejt li niddedika il-ġurnata sħiħa għalih, u mbagħad għad ħa nipprova crowdfunding ħa nara dan ikunx sors ta' dħul biex iħallas li paga anki jekk humli. U għal numru ta' snin ġara kien possibbli. Ikolli ngħidlek, jiġifieri l-idea tiegħi ma ftit limitati llum, jiġifieri jiena ħadd il-linja mill-bidunet illi nevita li naċċetta bookings ta' riklami direttament. Mhux għax min jixtri riklam dak il-ħin ikun irid jipprova jikkundizzjona dak li tikteb, imma dejjem hemm ir-riskju illi tawtoċensura tikkundizzjona lilek innifsek. Ċertament jiena m'għandi l-ebda aċċess għall-ebda forma ta' fondi pubbliċi, il-gvern ma jirreklamax fuq il-mezzi tiegħi. Meta kien hemm skemi għall-għajnuna minħabba l-Covid jew xi ħaġa hekk, sit bħal tiegħi qatt ma kien eliġibbli. U allura it-dħul kien magħmul. Ngħidu 80%, 90% dak li jħallsu n-nies f'donazzjonijiet u l-10% l-oħra ir-riklami bbukjati awtomatikament bil-Google. Naħseb li jrid ikun hemm xi mezzi oħra. Li jista' jkun li f'ċertu każijiet il-crowdfunding ma jkunx biżżejjed, meta bdejtu intom din it-triq tal-crowdfunding kellkom dik id-daqsxejn ta' biża' li jista' jkun ma jkunx biżżejjed biex tkunu tistgħu ttellaw kontenut ta' kwalità? Jiena minn għadej bħal ma saqtlek l-ewwel bdejt il-podcast partikolarment, il-podcast seħħ wara sensiela ta' proġetti oħrajn. Seħħ ħadna riskju, id-deċidejna ħanħu riskju kif beda spiegament ju konna erba minn nies u eleġġejna li isma ħanixbdu erba podcasts, ħanippruvaw kemm jista' jkun niffinanzjawhom permezz ta' azzjendi li forsi jixtiequ jiffinanzjaw permezz ta' sponsorship. U kellna sponsorship minimu kemm ikopri bl-eżatt ċertu ħtiġijiet. Imma il-tir dejjem kien li niffinanzja il-biċċa assoluta fil-bidu kien il-biċċa kompletament minn azzjendi li huma kif tajt qegħdin hemm mal-profit sewa biex jużaw il-plattaforma tiegħi biex jirreklamaw. Eventwalment meta ftaħna il-Patreon ftaħnija kif qed ngħidlek biex niftħu l-komunità, però mnalla ftaħnija ġifieri għax mbagħad x'inqabdet, isa qabdet waħedha, in-nies tant sabu interess u valur li jiena kull ma kelli nagħmel u mbagħad li dejjem nfakkar lin-nies waqt li nkun qiegħed fuq il-podcast u minn hemmhekk speċjal il-Patreon bħala daqs kompla jiddaqqas. Però l-iktar ħaġa cool mill-Patreon kollha żgur hija l-opportunità li tik biex inti issir taf il-komunità tiegħek sew u jinħolo dal-conduit ta' komunikazzjoni bejnek u n-nies varji li jippopolaw l-udjenza tiegħek. Eżatt, fil-fatt għalhekk kont ġej għax naħseb jien apparti mill-lat finanzjarju huwa mod ta' kif iżommu ilkom nifiskom vera viċin ta' dawk li jsegwu il-kontenut tagħkom. Tħoss dal-effett li nagħtihak Matt? Jiena s-sitwazzjoni tiegħna differenti għax John huwa l-wiċċ ta' dak li għamel, speċi, u jiena il-sit tiegħi u l-page tiegħi kind of hemm karattru, hemm is-satra dik il-portiera li kind of il-punt huwa mhux li kind of issir taf lili bħala Matt, hija kind of li mod kif tapprezza dak li nagħmel speċi, so hemm naqa' differenza naħseb hemmhekk. Taħsbu li l-artisti fuq bażi lokali lesti ma jiddependux fuq entitajiet politiċi, kummerċjali u jmorru totalment fuq crowdfunding, kif tarawha mill-perspettiva tal-artisti lokali llum? Jien naħseb li hija kemm xejn diffiċli għax kif qed ngħidu inti trid ikollok l-ewwel l-udjenza u naħseb
Il-problema f'Malta hija n-numri. N-numri huma diffiċli biex taqadhom. Dejjem nagħti l-eżempju ta' inti jekk inti tagħmel xi ħaġa nix u alternattiva l-Amerika għandek popolazzjoni ta' 300 miljun. Ġifri inti jekk tagħmel xi ħaġa nix xorta jista' jkun ħajkollok miljun persuna. Alla volja hija perċentaġġ żgħir, imma miljun persuna xorta. Allura Malta il-numri kind of inti tista' tieħu slice pjuttost żgħira ta' nies li jekk tagħmel xi ħaġa għall-massa n-numri jkunu komparati internazzjonalment. Jena f'kull sfera għandek li xutal economies of scale, ma mux f'kull sfera, ma f'ħafna mill-industrija għandek dil-ixu. Tittara, qabel ma tweġu għedek il-mistoqsija, tittara xinu malanijiet tal-artisti, biex dal-artist qed jipprova jgħajjex li l-nifsu l-familja minn fuq l-arti tiegħu, għax dak il-każ il-crowdfunding probabilità assoluta hija li mhijiex minn tista' tvinċi bihom. Però jekk pereżempju jiena ġejb mix-xena tal-mużika, aħna da xorta ta' crowdfunding, speċa għana għamlu, għax aħna meta għana għamlu l-konċerti, inti tbiħ il-biljet, sponsors ħatmu ħajti, speċa dak iż-żmien għal-band tal-hip-hop, ix-xorta ta' band li konna nis li kienu speċa kellhom ċertu dissidenza fil-lirika tagħhom ukoll. Meta bniedem qed jeleġġi li jisma' ħantih 10 euros biex nidħol naraħel da. Dak huwa xorta ta' crowdfunding. Forsi mhux ma ssieħibx biex itirek frekwentament dik l-10 euros, imma qed jgħid is-sibt li ġej ħantih 10 euros ilda. Però jiena naħseb li bħal bands pereżempju, naħseb għandhom opportunità li meta jkollhom gig tajjeb għas-saħħa tal-argument u ikollhom ikun hemm dak is-sens hekk waqt gig ta' kolleġjalità inti ma minn għadu kif tak ħafna gost. Naħseb dak il-moment jippreżenta opportunità għal nies li huma artisti biex jipperswadu lin-nies biex ikunu tajnuna. Kif qed ngħidu da mhux se jkunu mhux bl-ebda mod ħajtkopli l-introjtu kollu. Però tajt pereżempju isma' għandi 300 euro fix-xahar biex nonfoqhom fuq garax pereżempju. Ekstra għal ġol. Ġa tinvestihom fil-materjali mhux hekk. U naħseb ħaġa oħra li tiddependi jekk il-crowdfunding ikunx bħal Patreon ġifieri għax hemm differenza bejn jien kif nara jien hemm żewġ tipi ta' crowdfunding. Hemm il-crowdfunding kontinwu bħal Patreon kif nagħmlu jiena u John. U mbagħad għandek il-crowdfunding għal proġett partikolari li miktar bħal GoGetFunding u dal-affarijiet li inti tgħid jien naf irrid nagħmel dal-album, irrid nagħmel dal-short film, jekk joġobkom tistgħu ittuni flus biex niffinanzjah. Li għannejtu għalli jekk inti tista' toffri xi ħaġa ekstra, pereżempju inċentiv biex isiru patruni, jinnaf pereżempju band jista' joffri early access għal ħajkonna dil-diska l-ġdida, jew xi ħaġa li jew xi behind the scenes, jew li dawn ma inċentivi biex jismu biex inti tagħtihom iktar valur speċi. Li jiena personalment imbagħad minn naqa' ma nkunx naf x'noffri eżatt, speċi li nagħmel noħorġu kollu speċi. Eżattament. U inti li tissegwi. Digressjoni ħafifa żgħira importanti. Għadu kif semma l-kelma patruni. Tajb li nsemmu li fil-lessiku Malti dik sa sena u nofsilu ma kienx teżisti, però jekk forsi jew xi ħadd xi Spanjol jew hekk li qed jaħseb li jagħmel jirrevedi edizzjonarju Malti biex tiżida. Aħna. And biex ndaħlu wkoll Jien għandi li l-reviżjoni ġdida tal-lingwa Maltija jkollha hekk jien naf. Poddata wkoll inti. Poddata mhux tiegħi, le jiena nefast u patruni s'issa għandi. Nefast u patruni qed nipprova. Mhux indaħluhom fil-lessiku mela fil-reviżjoni. Forsi nistgħu jew nagħmlu xi xorta ta' survey jew xi poll jew hekk jiena lest niffinanzja. U inti li qed tissegwina u forsi għandek xi idea partikolari u qed tisma'na nitkellmu fuq Patreon, crowdfunding, il-filmat li ġej żgur se jinteressak. Zar huwa crowdfunding platform, hija l-unika crowdfunding platform f'Malta
ila teżisti mill-tmiem ta' 2015. Bażikament hija platform fejn in-nies jistgħu jagħmlu l-crowdfunding campaigns tagħhom biex jiġbru l-flus għall-idejat u l-proġetti tagħhom. Żewġ proġetti li kellna dis-sena li kienu ta' suċċess, wieħed kien ta' il-lokal li huwa ħanut il-belt fej it's an artisan center biex ngħidulu hekk. Is-sit tal-lokal iddeċidiet biex tagħmel crowdfunding campaign biex tiġbor il-flus biex tkun tista' jkollha ħanut isbaħ u li jkun aċċessibbli għal kulħadd. Il-campaigns li għandna fuq żgħar huma differenti ħafna. Ftit minn kollox, campaign ieħor li kellna Jonathan Dalli għamel il-Camino de Santiago u uża żgħar ukoll biex jitella flus biex imbagħad ikun jista' jagħmel sports complex fl-Etjopja. Jiġifieri hemm ftit minn kollu teatru, intrapriża, karità. Kważi kollox jista' jkollu crowdfunding campaign, mhux kollox ovvjament, imma hemm ħafna proġett, ħafna idejat li crowdfunding campaign jista' jkun vera ta' benefiċċju għalihom. Meta jkollu crowdfunding campaign online, dak mhux limitat għal Malta biss, bażikament mela jkun online, it's global. Jiġifieri jekk xi ħadd li għandu credit card irid jagħti 50 euro lill-Karità Maltija, jista. Online opens a lot of doors. It's a method of alternative finance. Malta għadha fil-bidu, nistgħu ngħidu għax 6 snin mhumiex ħafna, imma qegħdin naraw li n-nies qegħdin interessati fiha, qegħdin jafdaw fiha wkoll. U bażikament li f'Novembru li għadda għaddit regulation fej il-27 member states tal-EU kollha se jkollhom il-crowdfunding regulations l-istess, jiġifieri ser jkun hemm level playing field. Ovvjament di tagħti skop biex il-crowdfunding sekta f'Malta tikber. Tkellimna ħafna dwar crowdfunding, però il-proġetti nifisom tagħkom ma tantx tkellimna fuqhom. Nixtieq nibda minnek Mett. X'waslek biex tibda proġett bħal dan illi għandek is-satira mħalta ma' aħbarijiet lokali, x'waslek biex tibda bis-serjetà? Minn mindu kont żgħir kont fan tas-satira u minn dejjem oġobni l-aspett ta' tgħid xi ħaġa mingħajr ma tgħidha speċi, dak li għandu sabiħ is-satira tista' tgħaddi messaġġ u tagħmel ċajta u il-konsumatur ta' dik il-artiklu, headline, stampa, eċetera, mhix ovvja immedjatament x'inhi. Il-persuna li qed jikkonsma jrid jagħmel dik il-1+1 u mbagħad minn hemm tiġi d-daħka speċi. U dejjem kien jogħġobni pereżempju kont fan kbir ta' South Park li kind of dak huma l-satira huma dak kien l-ewwel proper exposure għas-satira. Mbagħad fis-sens ta' satira fuq l-aħbarijiet hemm The Onion. Ġifieri The Onion hija bażikament bħal bis-serjetà imma tal-Amerika li hija kind of l-iktar waħda famuża u minn hemm ħirx kind of l-idea li speċi Malta m'għandniex xi ħaġa hekk għaw bżonn għalija għaw ħafna materjal iktar milli bżonn għaw il-xismu il-landscape Malti hija rajp għal dak it-tip ta' ċajt. U deċidejt li xismu li nibda nipprova għazin fil-bidu ġas kienet blog post ma kienx l-ebda pjan ġas ħanitfadil dal-artiklu. L-artiklu kien fuq dak iż-żmien kien hemm it-tieġ ta' iż-żwieġ ta' Prince William u Kate Middleton u jiena ktibt artiklu li ir-reġina Elizabeth dak iż-żmien RIP x'ismu li tagħthom il-Malta bħala rigal għax ħasbet li Malta għadha kolonja Ingliża. Dak il-ewwel. U kien hemm suċċess u minn hemm kien hemm iktar punti fejn kind of kull darba isu b'kull artiklu jsir iktar popolari u
here we are. Tajjeb, wis. Ġo, minna ħatakom, meta bdejtu, kien proġett naħseb pjuttost differenti għal dak iż-żmien li għandek podcast totalment bil-Malti. X'kienet il-reazzjoni tan-nies għal dak li bdejtu tipproduċu? Il-spos kienet mal-ewwel waħda tajba, ġifieri ma stennejx anzi li se jkun hemm dak ix-xorta ta' kont naf li kien hemm stennija u antiċipazzjoni minn ċertu volum ta' nies, però ma stennejx li pereżempju ħajjaraw sal-aħħar. L-ewwel taħdida kienet jiena u missieri għal 3 sigħat nitħattu fuq 1000 digressjoni, 1000 tema, jien bil-kemm kont naf x'qed nagħmel, ġifieri kelli ħafna ansjetà fuq waqt li kont qed nagħmilha, ġifieri mhux li kont orjentat ħafna fil-konverzazzjoni, però kienet konverzazzjoni kemm xejn impenjata u sinċira u bil-Malti li naħseb l-autentiċità biħħiet il-speċjal kunċett il-kulħadd. Grazzi, John, grazzi Matt, tal-li l-għajtu l-istedina tagħna, samtu magħna l-esperjenzi tagħkom u l-opinjonijiet tagħkom dwar crowdfunding. U minn hawnhekk nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-sponsors kollha tagħna kif ukoll nfakkarkom li dan il-programm huwa mtella mill-istudenti tal-Baċellerat tal-Midja fih dan l-Istitut tal-Arti Kreattiva. Grazzi tal-li kontu magħna għal programm ieħor ta' Int Min Int. Grazzi lil ProTrade għas-siġġijiet, St. Albert Ironmongery u MFCC għall-għajnuna fis-set. U Logo Express għar-rigali tal-mistednin.